Dan il-Muka Albaniż ta' 22 sena inżamm taħt arrest wara li ċaħat li prova joqtol uffiċjal tal-Pulizija. L-Albaniż li huwa wkoll wieħed mis-suspettati b'rabta ma' serqa minn ħanut tal-ġojjellerija f'Tinje fil-5 ta' Ottubru ġie arrestat il-ħamis filgħaxija. Waqt ronda li kienet qed issir minn żewġ pulizija tar-Rapid Intervention Unit, il-Pulizija okritom għajnhom dwar żewġ tirġiel suspettużi fi triq il-Bajja f'San Ġiljan. Kif kienu se jiġu arrestati, l-Albaniż ħareġ arma tan-nar u ppunta lejn iż-żewġ pulizija filwaqt li prova jafas il-grillu bosta drabi. Fortunatament ma ġew sparati l-ebda tiri. Bil-investigazzjoni tal-Pulizija jidher li fuq l-Albaniż instabet ukoll droga kokaina. L-Albaniż li qal li jgħix il-Gżira u m'għandux impjieg wieġeb mhux ħati tal-akkużi fil-konfront tiegħu. Il-Maġistrat Grazzjo Mirċieqa ordna li l-Albaniż jibqa' arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Christian John de Battista ta' 24 sena miż-Żejtun u l-Eġizzjan Mohamed Ahmed El Garnal ta' 30 sena tresqu l-qorti akkużati bit-traffikar ta' persuni u ma ġew akkużati li jumejn ilu bil-ħsieb li jagħmlu l-qlieħ assistew numru ta' Eġizzjani jidħlu jew joħorġu minn Malta. Fil-fatt, ittelaw jiġdu 3 Eġizzjani li spjegaw kif l-akkużati għenwhom iġibu l-viża. Viża li nħarġet biex jaħdmu bħala sajjieda imma fil-verità kienu jagħmlu xogħol ta' twaħħil tal-madum. Qalu wkoll li kienu jħallsu lil De Battista biex jgħixu fuq l-iskuna tas-sajt tiegħu. L-akkużati wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrihom. Il-Maġistrat Grazzjo Mirċieqa ma tax il-ħelsien mill-arrest bil-każ ġie differit għal nhar it-Tnejn fejn mistenni jitla' jixhed xhud li fadal.